Il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona irreaġixxa b'mod immedjat għar-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-għażla ta' ditti legali fil-proċess ta' privatizzazzjoni. Sostna li r-rapport jindika numru ta' noqqasijiet li saru fi żmien amministrazzjoni preċedenti u tenna li se jkunu qegħdin jittieħdu l-passi biex dawn ma jerġgħux jiġru. Il-rapport mhuwiex fuq l-operat tal-Gvern u l-operat fuq tal-Gvern ta' qabel. Il-kummenti tagħna bħala Gvern huwa li aħna nilqgħu b'sodisfazzjon dan ir-rapport tal-Awditur Ġenerali kif għamilna dejjem u qegħdin nieħdu nota ċara tiegħu. Il-Ministru Cardona tenna kif ir-rapport tal-Awditur Ġenerali jindika l-ħtieġa ta' bidliet. Naħseb illi il-Gvern tal-ġurnata ħal passi neċessarji biex jara jwettaq ovvjament ix-xewqat li għandu l-NAO f'dak nġaqsam ma' public procurement. Waħda mill-eżempji il-fatt li llum il-ġurnata fil-Mimkol uffiċċju ta' procurement per se, rakkomandazzjoni li jagħmel l-NAO li l-Gvern tiġa għamel kif ukoll is-separazzjoni bħala entità mill-privatization unit. Ir-rapport tal-Awditur jgħid ukoll li mhux dejjem kienu ċari ir-responsabbiltajiet differenti tal-Mimkol u l-unit ta' privatizzazzjoni. Għalhekk il-Ministeru ħa miżuri fosthom li membri tal-Mimkol ma jkunux fil-unit ta' privatizzazzjoni u saħansitra iż-żewġ postijiet qegħdin joperaw minn postijiet differenti.